Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, amen. Il-paċi ma'kom. Nati merħba sabiħa u mill-qalb lil-rappreżentanza, x'mawx kulħadd, ma setax ikun hawn kulħadd minħabba l-protokoll li għandna, rappreżentanza ta' dawk li żżewġu is-sena li għaddiet għax issa bdejna sena oħra, qed jgħaddi żmien. U nawguralkom minn issa kull ġid u kull barka u nirringrazzjakom ukoll tal-preżenza sabiħa tagħkom. Qegħdin niċċelebraw din il-festa li tagħlaq il-festi kollha tal-miliet, il-Magħmudija tal-Mulej fil-li qed naraw bambin xkejken, nara xi tarbija wkoll hawnhekk u hekk jiġrilkom ukoll ta' u fil-li jikbru. Tgħid iż-żmien fejn bħalma jgħidu l-ġenituri tagħkom fuqkom. Niftakara tarbija issa miż-żewġa sa miż-żewweġ jaħsbu biex ikollhom il-familji tagħhom. Illum naraw il-Ġesu adult jibda il-missjoni pubblika tiegħu. U jinżel fl-ilma biex jagħmel dan ir-rit li kien rit tandiema u li kien innoċenti. Jirrappreżenta lilna li għandna bżonn il-purifikazzjoni mid-dnubietna, għandna bżonn il-maħfra. Għalhekk fil-bidu tal-Quddiesa, fil-festa tal-Magħmudija tal-Mulej, jew nitolbu maħfra tan-nuqqasijiet kollha tagħna. U naħfru wkoll lil xulxin is-sigriet ta' ħajja twila fl-imkien. Anke f'dan il-mument nitolbu l-grazzja li naħfru mill-qalb lil xulxin waqt li nitolbu l-maħfra tal-Mulej. Nistqarr Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli tas-smewwiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġġie. Irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missieri tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħarruf talla bil il-missier. Inti tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina. Inti tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qalb tal-tagħna. Inti li qiegħed fuq l-lemin tal-missier ħinna lina. Għaliex int waħdek Qaddies, int waħdek Mulej. Int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox meta Kristu tagħmel fix-xmara Ġordan. L-Ispiritu Santu niżel fuq. U int bleħen setani għarraftna li hu ibnek il-Għażiż. Għamel l-uliet adottivi tiegħek li ħadu twelid ġdid mill-ilma u l-Ispiritu Santu jibqgħu jgħixu sal-aħħar kif jogħġob lilek. Bidnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb tal-profeta Iżajija. Farġu il-poplu tiegħi, jgħid Alla tagħkom. Kellmu lill-qalb Ġerusalemm u għejdula l-intemm il-jasar tagħha. Tħallset ħżunita. Ħadet mingħand il-Mulej darbtejn għall-knubieta kollha. Leħen jgħajjad. Ħejju triq għall-Mulej fid-deżert. Wittu għal Alla tagħna modrija fix-xari. Jintradam kull wied u jitniżlu l-muntanji u l-għoljiet.
Kull art imħabbta titwitta, kull art imħarbta issir maqgħad u tfittx il-glorja tal-mulej. U l-bnedmin jarawha l-kol f'daqqa, għax fom il-mulej tkellem. Itla fuq il-muntanja għolja, int li ġġib il-bxara tajba lil Sion. Olli leħnek bil-qawwa kollha, int li tagħti l-aħbar it-tajba lil Ġerusalem. Għajjat, la tibżax. Ejt lill-bliet ta' Ġuda, għawnu Alla tagħkom, għawnu sid il-mulej li ġej bil-qawwa u jaħkem bil-qawwa ta' drijaw, għawnu biħlasu miegħu u brebħa tiegħu qudiemu, bħarraj li jira l-merħla tiegħu, bidrijaw jiġmaħħa u l-ħrief fiħdam jerfaħħom u n-naġ bil-mod imexxihom. Il-kelma tal-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Flimkien, birek ruħ tiegħi il-mulej. Mulej, Alla tiegħi, inti kbir bil-bosta, bis-sebħ u l-ġmiel inti mlibbes, bid-dawl bħal mantell inti mkebbeb, inti frixt ismewiet bħal timda. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Waqqaft fuq l-ilma l-amajja rolja tiegħek, inti tagħmel is-sħab mirkab tiegħek. Fuq ġbienaħ ir-rieħ tiġġerja. L-irjieħ tagħmilhom ħabbara tiegħek u l-ilsa tan-nar għaddejja tiegħek. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Kemm huma kotrana l-imejjel tiegħek mulej, kollha bl-elf għamilthom, mimlija l-art bil-ħlejjaq tiegħek. Dan il-baħar ta' kobor u wisa bla tarf li fih jimraħħut bla għadz, bejjem żgħar u bejjem kbar. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Minnek jistennew il-ħlejjaq kollha li tagħtihom ikilhom f'waqthom. Inti tagħtihom u huma jiġbru, tiftaħ idejk u jiġbaw bil-ġid. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Jekk taħbi wiċċek huma jinfixlu, jekk teħdilhom nifishom imutu u lejn it-trab jerġgħu jmorru. Malli tibgħat in-nifs tiegħek jinħolqu u inti iġġedded il-wiċċ tal-art. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Il-mulej salvana bil-ħasil ta' twelid ġdid u t-tiġdid tal-Ispiritu Santu. Qari mill-littra ta' San Pawl lil Titu. Ibni, teret il-grazzja ta' Alla għas-salvazzjoni li bnedmin kollha. Trawwimna nwarbu l-ħażen u l-ġibdiet tad-dinja biex ngħixu bir-rażna u l-ġustizzja u t-tjieba f'dan iż-żmien. U nistennew it-tama għinja u d-dera tal-glorja tal-Kbir Alla u s-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. U ta' lilu nnifsu għalina biex jifdina minn kull ħażen u jnaddafna u jagħmel minna poplu magħżul għalih. Poplu mħeġġeġ għall-emil it-tajjeb. Iżda meta feġġet it-tjieba ta' Alla s-Salvatur tagħna u l-imħabba tiegħu għall-bnedmin, u salvana bil-ħasil ta' twelid ġdid u t-tiġdid tal-Ispiritu Santu. Mhux minħabba l-opri tajba li stajna minn aħna, iżda minħabba l-ħniena tiegħu. Dan l-Ispirtu hu xerdu bil-kotra fuqna b'Ġesu Kristu, is-Salvatur tagħna, biex bis-saħħa tal-grazzja tiegħu nitqazzu u nsiru r-rieta tal-ħajja ta' dejjem skont it-tama li għandna. Il-kelma tal-mulej. Ġej wieħed aqwa minni jgħid Ġwanni u jgħammitkom bl-Ispiritu Santu u n-nar.
Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien il-poplu kien qiegħed jistenna ħerqan u kulħadd kien jistaqsi lilu nnifsu dwar Ġwanni jekk kienx hu l-Messija. Għalhekk Ġwanni qabad u qal lil kulħadd: Jien ngħid għalija nammitkom bl-ilma, imma ġej wieħed aqwa minni li ma jisħoqlix inħollu l-qfieli tal-qorq tiegħu u jammitkom bl-Ispirtu Santu u n-nar. Ġara li wara li tammet il-poplu kollu, Ġesu tammet ukoll. U waqt li kien qiegħed jitlob is-smewwiet infetħu u niżel l-Ispirtu Santu u der fuqu fis-sura ta' ħamiema. U mis-sema ġie leħen jgħid: Int ibni l-Ażiż, fik sibt il-għaxqa tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Kelmu lill-qalb Ġerusalem. Kemm sabiħa din l-espressjoni li juża l-profeta Iżajja meta jitkellem dwar il-messaġġ li qed iħoss b'mod qawwi li Alla jrid iwassal permezz tiegħu. Farġu lill-poplu tiegħi, jgħid Alla tagħkom. Kelmu lill-qalb Ġerusalem u għajdula l-intemm il-jasar tagħha tħallset żunieta. U b'xi mod biex aħna nkunu konkludejna dan l-istaġun li bdejna fl-avvent li għadda iżjed minn xahar ilu. Nerġgħu nisemgħu dik l-istedina. Ħejju triq għall-mulej. Wittu għall-Alla tagħna mogħdija fix-xahar. Jintradam kull wied jitniżlu l-muntanji u l-għolijiet. Tfeċċ bil-glorja tal-mulej. Il-faraġġ li jixtieq jagħtina l-mulej mhuwiex faraġġ irħis. Huwa l-faraġġ li jiġi mill-paċi fil-qalb. Il-faraġġ li jiġi milli aħna nitalmu nilqgħu minn għandu ir-risq it-tajjeb u l-ħażin, il-mart u s-saħħa. U li l-fedeltà tagħna nifhmu li mhix ġejja mill-qawwa tagħna, imma don li nirċievu minn għandu biex inħobbu lil xulxin. Dan huwa s-sagrament li intom irċivejtu li tajtu lil xulxin fix-xhur li għaddew u li qegħdin tgħixu kuljum. Is-sagrament mhux il-tieġ, dak huwa l-bidu. Il-konsens jagħmlu s-sagrament, ma mbagħad tittgħixu. U intom issa qegħdin tidraw li s-sagrament biex tgħixu mhux faċli għax il-ħajja inżul u tlajja. Daqqa jkun b'nazzi mhux tanti konna nara l-maltemp ukoll. U aħna rridu nitolbu minn Alla dan id-don kbir tal-faraġġ tiegħu. Imma mingħand min qed nitolbu dan il-faraġġ? Minn min sar bniedem bħalna u ssieħeb magħna. Waħda mill-affarijiet li niċċelebraw fil-festa tal-lum hija li l-iben ta' Alla magħmul bniedem, il-ħaruf bla teba. Imur ħdejn il-wied u xmara Ġordan, jitħallat mal-kotra, jidħol fil-kju,
biex jieħu fuqu ma'mudija tan-dima. U dejjem staqsejna aħna l-mistoqsija ma' min m'għandux dnub, mhux bħalna, min m'għandux dnub. Hemm għalfejn jieħu l-ma'mudija tal-indiema. U r-risposta hija li hu tħabba bid-dnub tagħna, bin-niket tagħna, bin-nuqqasijiet tagħna, tħabba bihom din il-festa li qegħdin nagħmlu llum. U niżel fil-Ġordan biex jidfinhom miegħu. Il-festa tal-lum diġà tħares lejn il-prezz li l-Mulej ħallas għall-fidwa tagħna fuq is-salib tiegħu, fl-irxoxt tiegħu, meta wkoll jindifen mhux fl-ilma id-darba bħalma jsir fil-ma'mudija tal-insara tawlietkom il-quddiem, imma jindifen fl-art u jerġa' jqum fit-tielet jum. Din hija l-ewwel difna ta' Ġesu fil-baħar, fl-ilma, fix-xmara. Miegħu jġorr id-dnubiet tagħna. U meta jerġa' jitla' mill-xmara, l-Ispiritu Santu jiġi fuqu. Leħen il-missier jikkonferma li hu iben għażiż. Il-Mulej isib għaxqa kbira fiha. U din il-ħaġa l-Mulej jgħidha wkoll fuqkom. Tgħidu li maħna dgħajfin, il-kol kemm aħna dgħajfin. Illum nitolbu l-Mulej id-don li minkejja n-nuqqasijiet u d-djufija tagħna jagħtina l-grazzja li aħna inħobbu bil-qalb lil xulxin. Għax il-Mulej li jkellem lill-qalb ta' Ġerusalemm ikellem ukoll lill-qalb tiegħek permezz tas-sieħba, tas-sieħeb ta' ħajtik. Din hija r-responsabilità li għandkom għal xulxin. Intom tridu tkunu l-istrument, il-messaġġiera tal-imħabba tal-Mulej għal xulxin. U dan ifisser rispett, paċenzja, maħfra, umiltà, safa, fil-ħsieb, fil-kliem u fil-għemil. Jiena nawguralkom ħafna u nitlobkom biex titolbu għal miż-żewġin kollha. Għaliex id-don tal-fedeltà fiż-żwieġ hija xi ħaġa li rridu ngħixu u nitolbu u nakkwistaw kull jum. Kull jum jista' jinqala xi ħaġa li tbexxkilna, li tfixkilna. U bħalma jħobb jgħid il-Papa Franġisku nirrepetija jiena wkoll biex tiegħi, jħobb jgħid isma' meta jberraq ftit u tagħmel naqra x-xita wkoll u s-sajjetti insomma, ippruvaw għamlu paċi qabel tmorru torqu. Mhux imorru noqdu bil-geddum, kulħadd iħares lejn naħa l-oħra, lejn ħajt oppost. Biex il-ħaġa kemm jista' jkun neħilsu minn dak it-toqol li kultant nafu noħolqu lil xulxin. U l-Mulej ukoll jagħtikom il-barka fi ħbieb ta' vera u anke dak kollu li jista' jgħinkom biex tgħixu l-ħajja ta' żwieġ tagħkom. Monsignor Fader Charles fit-tmiem il-Quddiesa qabel ikolli l-opportunità nsemmilkom jispjegalkom ukoll diversi opportunitajiet fejn wieħed ikompli jimxi din il-mixja sabiħa tal-imħabba miż-żewġa
mhux iżolati, x'għandna jkun hemm mumenti meta jkollna bżonn l-għajnuna. Tiddejqux titolbu l-għajnuna meta jkun hemm bżonn. Tiddejqux titolbu parir, dawl. Għaliex dak huwa veru tgħidli mhu se noqgħod titħafna umiltà, ma l-umiltà salvana, l-umiltà tgħinna. U din il-ħaġa nitlob ħafna fuqkom, id-don li ġorru xulxin b'imħabba u paċenzja. Il-paċenzja mhix ħaġa negattiva, hija ħaġa li l-imħabba tagħmilha konkreta. Min iħobb jieħu paċenzja. Għaliex il-paċenzja huwa l-alfabet tal-imħabba. U Ġesu hekk jagħmel għall-grazzja tagħha jieħu paċenzja bina. Jiena nemmen f'Alla il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema' dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini tal-Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewil għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem is-seda tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha lina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mħazza. U tela s-sema u jgħad fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda, Quddiesa, Kattolika, Apostolika, nistqal ma'mudija waħda l-maghfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Ejjew irresqu t-talb tagħna quddiem il-missier li fuq ibnu qal dawk il-kliem għażiż, inti ibni l-għażiż, fik sibt il-għaxqa tiegħi. Nitolbuk għall-Knisja sabiex fidila għall-leħen ta' ibnek tibqa' twassal fid-dinja l-ħniena u l-grazzja tiegħek permezz tal-ilma tal-magħmudija u s-sagramenti nitolbu. Ismana nitolbuk. Iftaħ qlub il-bnedmin sabiex anke l-ġnus li ma jafukx iduru lejk u jilqgħu minn għandek dak li verament jista' jxebbaħhom u jmantnihom nitolbu. Ismana nitolbuk. Nitolbuk għal dawk li qataw qalbhom jew li jħossuhom imwarba sabiex jarfu li huma wlied eżiż għalik, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ħatkun il-komunità tagħna dawl għal dawk kollha li taw il-ġenb lill-fidi tagħhom sabiex jaslu li jiskopru mill-ġid id-don tal-magħmudija li rċivew, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu ħafna likom ukoll skont l-intenzjonijiet tagħkom biex il-mulej iberikkom bil-fedeltà fi żwieġ, jgħalikom bl-imħabba lejn xulxin u bil-paċenzja. Nitolbu. Kif qaddist l-ilma tal-Ġordan nitolbuk missier ħanin, ibgħat l-Ispiritu tiegħek fid-dinja ħalli qaddisha permezz ta' Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' lej dawn id-doni li aħna qegħdin noffrulek b'ratt il-ħajr ta' li wrejtna lil-ibnek il-għażiż. Għamel li din l-offerta tal-fidili tiegħek tinbidel fis-sagrifiċċju tal-istess ibnek li jogħġbu jħenna lina u jneħħi t-tnubiet tad-dinja u li jgħixu saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier Quddies. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġidda